Fil-piknik area f'Taqali, spazju miftuħ li jilqa' fih eluf ta' familji Maltin, għaddejja riġenerazzjoni li għandha lan li timmassimizza aktar il-kwalità ta' ħajja aħjar tal-familji. L-aktar xogħlijiet kruċjali li għaddejjin bħalissa b'investiment kapitali ta' €1,000,000 huma t-tneħħija tal-ilquħ eżistenti sabiex minflok ikun installat wieħed aktar sigur li jħares is-saħħa u s-sigurtà tal-familji Maltin li frekwentaw din iż-żona. Ix-xogħlijiet taħt id-direzzjoni tal-Perit Nadja Kurmi jinkludu wkoll it-tqejjied ta' materjal ġdid tal-art kif ukoll amara ġdida għal madwar. Matul l-aħħar ġimgħat saru wkoll xogħlijiet fuq il-bini mill-ġdid ta' żewġ faċilitajiet sanitarji kif ukoll tħaffir ta' trenek għal servizzi ġodda tal-ilma u id-drenaġġ. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia spjega li fl-aħħar snin il-Park Nazzjonali ta' Taqali kiber b'aktar minn 230,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ u aħdar. Spjega li kif elenkat fil-Viżjoni 2050 l-użu intelligenti tal-artu tal-baħar huwa pilastru kruċjali għal Malta u l-proġett ta' Taqali huwa xprunat minn dan il-prinċipju. Fakkar li ftit snin ilu, propju minflok il-Park Nazzjonali ta' Taqali, kien hemm fabbrika illegali li kienet tokkupa dan l-ispazju illi illum inbidel fl-akbar pulmun aħdar għal-familji Maltin. Il-kap ta' taqsima li tmexxi il-Park Nazzjonali ta' Taqali, Jason Mikallef, spjega kif ix-xogħlijiet fil-Park Nazzjonali huma kontinwi u żied jgħid li minn barra x-xogħlijiet fuq ir-reġenerazzjoni tal-picnic area bħalissa għaddejjin ukoll l-aħħar xogħlijiet fuq multi-level underground car park biswit iż-żona tal-kunċerti. Kemm jgħid li għal darb'oħra il-park qed iħejji ruħu għal sajf mimli attivitajiet tal-familji Maltin u r-rekord ta' turisti illi jżuru lil Malta.